Insemmilkom nilqakom għal-programm News.mt. Ta' spiss nisimgħu kemm huma importanti l-ewwel snin ta' tarbija u daqstant importanti għall-preżenza tal-om f'dawn l-ewwel snin. Il-mara llum ikollha tlaħħaq kemm max-xogħol kif ukoll mat-trobbija ta' ulieda. Spiss jiġri li l-mara tiddeċiedi li titlaq mix-xogħol għal ċertu ammont ta' żmien sakemm tara li l-ulieda jitrabbew sewwa. Iżda mhux dejjem kollox jimxi ħarir. Sfortunatament ikun hemm min isofri minn diskriminazzjoni appuntu minħabba li jkun ħaq il-lif tal-maternità. Sabiex dan jitqassam b'mod aħjar il-Gvern tal-Fond tal-Lif tal-Maternità li dwaru stħarġet il-kollega Jessica Sultana. Il-lif tal-maternità huwa dritt li llum huwa meqjus bħala wieħed ovvju u għajla naħsbu li nistgħu ngħaddu mingħajru. Iżda mhux darba u tnejn smajna każi fejn mara seta tħassbet li kienet diskriminata minħabba tqala jew forsi raġel intażel f'post tax-xogħol minfloka għal din ir-raġuni. Kien għalhekk li fil-budget li għadda, il-Gvern għamilha ċara li rrid ineħħi dan l-ostaklu u ħabbar il-miżura tal-Fond tal-Lif tal-Maternità. Il-miżura twettqet bil-għan li fil-prattika iżżid l-ugwaljanza bejn is-sessi u żżid ir-rata tal-partiċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Dan mingħajr ma tinjora aspett ieħor importanti dak tal-irwol tal-om. Ir-rwol li dwaru tkellmet Marjan Tewma li x-xogħol tagħha jlaqqaha ma' ħafna ommijiet. Nalmu lil-nisa li l-ewwel 3 xhur irridu jkunu iżommu lit-tarbija tagħhom daqs kieku għada ġewwa. Jiġifieri għoża kbira, anki l-fatt li nalmuhom kemm jista' jkun jibbrestfidjaw, reddaw, għaliex dik huwa kuntatt dirett se ngħid kważi daqs kieku għadha t-tarbija ġewwa. Hija qalet li b'mod partikolari fil-bidu l-omm ikollha bżonn ħafna għajnuna. Din għajnuna tista' tiġi mill-missier, tista' tiġi tal-familja biex hi tkun tista' tagħti ħin, però mhux ħin biss, ħin bi kwalità. Allura dan ifisser support enormi biex isserraħ rasa li għandha x'tiekol, għandha x'tilbes, il-familja jekk hemm iktar tfal hemm min qed jieħu ħsiebhom biex ma jkollix dik il-guilt feeling ngħidu li qisha qed taħli żmien mat-tarbija. Davida Flores mill-Ministeru għad-Dialogu Soċjali spjegat kif jaħdem dan il-fond. Stqarret li kull fejn hemm prinċipal irid iħallas dan il-fond għall-impjegati kollha tiegħu. Il-kontribuzzjoni hija ta' 0.3% tal-paga bażika fil-ġimgħa ta' kull impjegat kemm jekk raġel kif ukoll jekk mara. Il-kontribuzzjoni se tintlaqa ġo fond u minn dan il-fond imbagħad ikun jista' jsir rimbors għas-salarju tal-persuna li tkun bil-maternity leave. Bl-introduzzjoni ta' dan il-fond minn ħaddem mhux se jibqa' jħallas is-salarju tal-impjegata li toħroġ bil-leave fil-maternità u l-fond ser jgħin biex l-ommijiet li jaħdmu mal-privat jingħataw l-14-il ġimgħa leave tal-maternità. Davida Flores fissret kif kull min ħaddem se jkollu jagħti kontribuzzjoni ta' 0.3% tal-kontribuzzjoni għas-sigurtà soċjali. Ir-rispons kien wieħed pożittiv. Fil-verità, meta din il-miżura kienet qiegħda fil-fażi ta' konsultazzjoni kienet diġà tidher li qed tiġi rċevuta f'mod tajjeb. Kien hemm ovvjament xi kummenti fejn jidher li jkun hemm impjegati irġiel biss, però wieħed ma jistax jeżenta. L-ewwel qed inkunu isna qegħdin ngħidu li daw dejjem irġiel biss ħajimpjegaw. Din hija miżura soċjali. Ikkonfermaw dan id-diretturi maniġerjali tal-kumpanija Greenskip Services li ilha mwaqfa mill-1992 u li hija mexxija minn żewġ nisa, Mary Gerti u Doris Samud Bonnici. Din tal-aħħar fissret kif minkejja li l-biċċa l-kbira tal-ħaddiema huma rġiel, xorta waħda ħassew li din il-miżura tista' tkun ta' benefiċċju għalihom. Nara wkoll li il-mara tneħħitilha dik il-burden, dak l-ostaklu li kien hemm minn meta tkun qed interview stage tiġi imwarba għaliex il-maternity leave qiegħda impenn fuqha biss, mhux fuq raġel. Issa l-Gvern qed jaħdem biex il-fond tal-lif tal-maternità jiġi estis għal dawk li adottaw. Kienet il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli li ħabbret dan. Fil-fatt aħna nemmnu illi min jadotta
ukoll għandu bżonn perjodu ta' żmien biex isir jaf it-tifla jew it-tifla jew li adotta u għalhekk qegħdin naħdmu sabiex anke min jadotta ikun intitolat għal maternity leave. Mary Gersi qalet li l-kumpanija tagħhom hija favur dawn il-miżuri u saħqet li huwa tajjeb li l-pis jinġar bejn kulħadd għax it-tfal huma tal-koppja u mhux tal-mara biss. Naħseb li tista' tkun miżura tajba wkoll għaliex bħal mara u raġel li adottaw għandhom ikollhom iż-żmien tagħhom biex huma ovvjament tintegra t-tarbija l-ġdida mal-familja. Anke Marian Tewma esprimiet sodisfazzjon għal din il-miżura u l-ħsieb li tkun estiża għal kull min jadotta dan għaliex fi kliema it-tfal iġibu magħhom xokk flimkien mal-ferħ fil-familja. Tarbija anki jekk titwielet lill-koppja b'mod naturali hija xokk. U tajjeb ngħid ukoll li anki dawk li se jaddottaw għalkemm ikunu jixtiequ jistennew b'ħerqa kbira din it-tarbija hija xokk. Tagħmel tibdiliet kbar fil-familja, fir-relazzjoni li aqqas jekk inti tkun ippreparata kemm tkun ippreparata għalihom xorta trid ħafna support. Issemmit ħafna fl-aħbarijiet art fil-Bużbeżija, żona li ħafna nies lanqas biss jafu fejn hi. Iżda semmit minħabba li f'posta kien propost shooting range. Però l-pjan il-ġdid jinkludi spa kif se jgħidilna Abraham Abela. L-istorja sinjura ta' pajjiżna hija riflessa f'għadd kbir ta' postijiet storiċi. Firħula u villaġġi differenti madwar il-pajjiż insibu binjiet minn eri differenti li jirriflettu perjodu differenti ta' meta pajjiżna kien maħkum mill-barrani. Tul is-snin kibret il-kuxjenza dwar il-ħtieġa li dawn jinżammu tajjeb u proġetti ta' restawr saru bil-gżuz, però qatt mhu biżżejjed. U biex diversi postijiet madwar Malta jingħataw ħajja ġdida u jkunu preservati aħjar, il-Gvern fittex sħubija mal-privat. Għal dan il-għan, il-Gvern ħareġ sejħa ta' interess għar-restawr u tmexxija ta' 4 postijiet storiċi. Wieħed minn dawn kienet art li l-Gvern għandu fil-Mosta. Fil-Bużbeżija wieħed isib numru ta' kmamar li flimkien jiffurmaw kumpless li kien jintuża mill-Ingliżi fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija. Darinna li dan huwa wieħed mis-siti li jixraqlu li jiġi mħares u fl-istess jagħti kontribut. U dak huwa mhux b'daqshekk mhux se naqsu l-valur tiegħu, ovvjament il-valur tiegħu jiġi miżjud u anke ma ninsewx li miegħu se jkun hemm ukoll valur miżjud għall-ekonomija Maltija. Din is-sejħa bdiet b'kontroversja. Fost il-proposti li saru spikkat dik ta' shooting range. Kienet proposta li kienet ikkontestata mill-Patrijiet Ġiswiti, numru ta' residenti Mosti u anke mill-Front Ħarsien ODZ. L-applikazzjoni li kienet rebħet is-sejħa tal-Gvern kienet dik ta' shooting range. Madankollu in-negozjati kienu waqfu minħabba aspetti finanzjarji. Għaldaqstant il-Gvern tawar ħarstu lej dik li kienet klassifikat fit-tieni post, jiġifieri dik ta' lukanda innovattiva għal pajjiżna. Konrad Borġ, rappreżentant tal-kumpanija G&P Borġ, jiġifieri dik li issa se tiżviluppa l-post, spjega kif il-ħajja maġra tal-lum nibtet il-proġett tagħhom. Il-ħajja kuljum illum ġurnata saret busy, tista' tgħid minn ħaġa l-oħra. U allura ħloqna tal-kunċett biex nagħmlu retreat, faċilità ta' retreat biex dak ikun jista' jiġi hawnhekk u jistrieħ mill-ħajja ta' kuljum. Ix-xogħol maħsub għall-art tal-Bużbeżija huwa mirat li filwaqt li ż-żona tkun affettwata mill-inqas possibbli biex in-natura tibqa' tifjorixxi, terġa' tingħata l-ħajja lil dawn il-kmamar li kienu jintużaw għal kontra l-ajruplani. Kum aħna qegħdin nipproponu hija li nirrestawraw u nżommu l-affarijiet storiċi li jinsabu warajna, għaw il-ħazz li jridu nirrestawraw untu ħajja kif kienu fi żmien meta kienu din nintużaw, eventwalment unġibu l-ħajja lura l-post mit-telqa u l-żdingar li hawnhekk. Meta żorna l-post stajna ninnutaw l-ammont kbir ta' ħmiċ u skart. Xi ħaġa li se tinbidel meta l-post jingħata b'ċens għal 45 sena. Meta dan il-perjodu jispiċċa, l-art terġa' tmur għand il-Gvern. Mistoqsija dwar l-art li hija ppjanata tintuża, Diane Buttigieg li hija wkoll rappreżentanta tal-kumpanija G&P Borġ
fisret kif l-ewwel intenzjoni hija li tkun użata biss l-art tal-Gvern. L-idea tal-lum hija li nużaw din l-art tal-Gvern. Fil-futur jista' jkun forsi ngħidu ħanamlu xi progress fl-art li għandna u nżidu forsi xi artijiet ma li għandna hekk ukoll. Però għalissa l-art li għandna miftema mal-Gvern. Għas-sejħa ta' interess għal postijiet storiċi, il-Gvern ikkunsidra 3 fatturi importanti. Għanna li tkun hemm ċertu investiment, naħseb dika kważi nutli tajda meta wieħed anke jqis l-istat ta' dal-binjiet. Kun hemm ċertu impjiegi u jkun hemm ukoll kundizzjonijiet oħra li l-Gvern jridu jkun fl-aħjar interess tal-pajjiż. Ġala darba l-proġett ikun approvat, is-sidien il-ġodda mhux lakemm jirrestawraw il-post u jġibuh abitabbli. Eventwalment infittxu wkoll l-istorja tagħhom x'kienet u ma kinitx u eventwalment naddu għaw naqsmu mal-nies li ħajkunu din jesperjenzaw ir-retreat tagħhom hawnhekk. L-art fil-Busbeżija hija mmarkata bħala żona barra mill-iżvilupp. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon spjega kif żoni bħal dawn ma jfissirx li ma jista' jsir xejn. F'dan il-każ l-għet kellna wkoll policy li għaddiet s-sena li għaddiet fl-2014 li titkellem dwar x'jista' jsir. Dak li huwa Rural Policy and Design Guidance tajjeb, ġifieri dik hija policy li se torbot ukoll dal-proġett. Imma li se nagħmlu f'dan il-każ bli se jsir u dik tkun ovvjament waħda mill-kundizzjonijiet u anzi li tejjeb l-ambjent ta' xi ħaġa li diġà teżisti. U bħal kull sitwazzjoni oħra li ġib magħha xi ħaġa ġdida, il-mistoqsija hi jekk kunċett ġdid bħal dak propost fl-art tal-Busbeżija huwiex infittex. Jiena naħseb li qed ifittxu, jiena naħseb li ħatkun waħda mill-uniċi li hawn forsi fuq dan il-pajjiż. Ħafna mill-Maltin illum il-ġurnata minn forsi jkun jista' u jiflaħ ċerti retreat li jista' jagħmel jinnaf ġimgħa jew għal bżonn xahar qed imorru jivvjaġġaw f'postijiet oħra barra l-pajjiż, fl-Ewropa jew nkella barra wkoll. Ġieli tisma' li jkun ix-xandar programm però ma tkunx rajtu dak il-ħin fuq it-televiżjoni. Aħna għandna paġna fuq YouTube fejn il-programmi kollha mxandra sa issa tistgħu issibuhom hemm. Nfakkarkom ukoll li l-Kamra tal-Aħbarijiet kontinwament taġġorna l-paġna tagħha fuq Facebook għalhekk inħeġġixkom iżżuruha. Il-bqija grazzi tal-li kontu għana lejla l-kumplament tas-serata tajba.